Il-Gvern permezz tal-Ministru tal-Enerġija u Konservazzjoni tal-Ilma talab għar-riżenja tal-Kap Eżekuttiv ta' Arms Limited is-Sur Wilfred Borg. Il-Gvern qed jistenna li l-Kap Eżekuttiv jissottometti r-riżenja b'mod immedjat. Dan wara li matul is-snin li għaddew kienu ġew żvelati żbalji sistematiċi fil-kumpanija Arms Limited u fl-istess waqt is-servizz lin-nies ma kienx ta' livell aċċettabbli. Ftit tal-jiem ilu bdew joħorġu saħansitra abbużi li waslu għall-investigazzjoni mill-Pulizija. Illum, il-Gvern ġie marraf li b'nuqqas serju l-Arms Limited għaddiet informazzjoni ħażina lid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali u b'riżultat ta' dan ħarġu 3,119,000 benefiċċju tal-enerġija minn total ta' 3,897 b'ammonti ferm inqas milli suppost. Dan huwa biss l-aħħar minn sensiela ta' nuqqasijiet gravi u inaċċettabbli li qed ibatihom direttament il-konsumatur li għalihom qed iħallas it-taxpayer. Sa dan it-tant il-Gvern jassigura li l-familji li se jkunu qed jirċievu l-ammonti li għalihom għandhom dritt fl-iqsar żmien possibbli.